L-attivizmu ta' żgħażagħ fih dan il-Partit Nazzjonalista hu importanti, iżda għandna bżonn li kulħadd inkluż lil dawk il-persuni li tul is-snin wettqu sagrifiċċji kbar f'ħidma għall-ideal tagħhom. Dan qalu Bernard Grech wieħed miż-żewġ persuni li wrew interess għal pożizzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista f'intervista li saritlu s-sibt filgħodu fuq Net FM. Matula huwa qal illi fil-partit irid ikun hemm ħidma sħiħa bejn il-persuni minn kull faxxa ta' età ħalli l-anzjani jitrasmettu l-ħeġġa li wrew tul is-snin liż-żgħażagħ tagħna. Insista li dan irid jitwettaq biex ikollna partit, oppożizzjoni, gvern u pajjiż b'saħħithom. Mistoqsi dwar is-sitwazzjoni tal-coronavirus f'pajjiżna u żieda fil-każijiet b'mod partikolari l-każi fid-djar tal-anzjani kif ukoll it-ħassib tal-għalliema u l-ġenituri kif ninsabu fuq l-għadba ta' sena akademika ġdida, Bernard Grech wieġeb illi ċ-ċittadini għandhom bżonn Prim Ministru li joffri assigurazzjoni u serħan il-moħħ. Iżda dwar dan Robert Tabela qed jiddiżappunta għax ma jistax jibqa' jitħaq bin-nies. Huwa qal illi d-diskors tal-Prim Ministru li sostna li n-numri qed jonqsu huwa ta' offiża għal frontliners illi fl-aħħar 6 xhur ħadmu b'tant sagrifiċċju. Rigward is-sitwazzjoni fl-edukazzjoni, Grech qal illi l-Gvern ma jistax jibqa' jinjora il-karba tal-edukaturi. Bernard Grech kompla illi fl-aħħar 7 snin ta' gvern laburista is-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni f'pajjiżna iggravat biex suppost ikabbar l-ekonomija minflok ħaħsiba kif suppost. Huwa qal li mill-anqas 80,000 persuna ġew importati fil-Gżejjer Maltin bi pjan mingħajr viżjoni politika bbażata fuq in-numri u mhux fuq l-interessi tal-poplu. Saħaq illi l-akbar interess għalih bħal gvernijiet nazzjonalisti preċedenti huwa s-sigurtà u l-paċi f'Malta u Għawdex. Bernard Grech qal illi biex jintlaħqu dawn l-għanijiet trid tissawwar l-għaqda fil-Partit Nazzjonalista u kulħadd irid iħossu parti minn dan it-tim b'qawsalla ta' idejat. Fil-waqt li faħħar il-ħidma tal-ħaddiema fih dan Media Link Communications tem billi qal li rridu nirrikonoxxu b'mod sħiħ lil min iddedika ħajtu għall-ħidma fih dan il-Partit Nazzjonalista.